Il-Gvern tenna l-impenn tiegħu lejn Għawdex permezz ta' budget record li jsarraf f'żieda ta' 81% fuq in-nefqa kapitali li jpoġġi lill-Gżira fiċ-ċentru tal-Viżjoni Nazzjonali għall progress u l-iżvilupp. Dan qalu l-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-budget fejn ħabbar ukoll parti mit-tlessija ta' triq prinċipali u xogħlijiet oħra li mistennija jibdew fil-futur qrib. Illum għadna kif propju ftaħna l-HSV kollu triq George Pizan il-bypass ġdida minn Rabat lejn Marsal Forn aktar minn hekk ukoll ser inkomplu għaddejjin fuq il-main road propju li tieħu lejn Marsal Forn. Ser nibdew ukoll fil-ġimgħat li ġejjin propju ix-xogħol fuq it-triq li taqgħat il-qala man-Nadur. Il-Ministru qal li l-budget 2026 jinkludu wkoll żieda ta' 21% fuq in-nefqa rikorrenti biex il-Gvern jissokta bil-viżjoni tiegħu li jtejjeb l-infrastruttura, isaħħaħ il-konnettività u jippromovi edukazzjoni u proġetti ta' inklużjoni soċjali u sportivi. Fost aktar proġetti infrastrutturali prominenti hemm it-tlessija ta' toroq madwar il-Belt Victoria. Is-sena dieħla mistenni wkoll xogħol fuq 100 triq residenzjali madwar Għawdex. Fil-qasam tal-konnettività l-Ministru ħabbar il-bidu tal-proċess biex jinxtara r-raba vapur tal-Gozo Channel u twaqif ta' task force biex jiġi analizzat kif il-port tal-imġar jista' jintuża b'mod aktar effiċjenti. Fl-istess waqt ġie approvat il-proġett tal-Gozo Rural Airfield fix-Xewkija. Fost proġetti oħra mill-Victoria Park b'investiment 20 miljun euro bħala pulmun aħdar fiċ-ċentru tar-Rabat u ġinin ġdid fi pjazza l-assedju parkeġġ ta' 340 karozza. Fil-qasam edukattiv qed isir l-modernizzar tal-iskejjel ta' Kerċem u fiż-Żebbuġ b'7 miljun euro. Fil-waqt li mis-sena d-dieħla aktar minn 800 student Għawċis jibdew jirċivu allowance ta' 280 euro fix-xahar, żieda ta' 70% fuq l-appoġġ attwali. Fuq livell soċjali se jsiru investimenti ta' 5.7 miljun euro f'inizjattivi bħal proġett Blossom għal benessere mentali ta' tfal u żgħażagħ u l-Varjinġa Center for Music and the Arts għall-inklużjoni kreattiva.